Waqt din il-via sagra li se nitolbu fl-imkien li ġġib l-isem biswat tiegħu ksibna il-fejqan tagħna, ser nimeditaw kif id-tbatija ta' Ġesu hija ta' faraġġ għalina. Għalhekk ejjew npoġġu ruħna fil-preżenza ta' Alla biex flimkien nidħlu f'din il-meditazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier ħanin, nitolbuk sabiex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti jogħġbok iddaħħalna fil-passjoni ta' Ġesu, sabiex ngħixu miegħu u fih dawn il-mumenti, waqt nofrulek it-talb tagħna għal dawk kollha li jħossuhom imtaqlin u mġarbin, għal qdussija tas-saċerdoti u reliġjużi, għal vokazzjonijiet qaddisa u għal-konverżjoni tal-midinbin. L-ewwel stazzjon. Pilatu jikkundanna lil Ġesu għal-mewt. Nadurawk o Ġesu u mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollha bdew ifittxu xhieda foloz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda foloz ma sabux fuq ix jixluh. Ġesu kien innoċenti u għalhekk ma sabux fuq ix jixluh. Ġesu qatta ħajtu jħobb iżda xorta qalaħħa. Jien u int konna dawk li wassalniha l-mewt. Iva, kull darba li aħna nmetqu dnub, kull darba li ninalqu għall-imħabba tiegħu u ma nħobbux il xulxin, inkunu qed ngħidu mill-ġdid salbu, salbu. Mulej Ġesu, intaf kemm drabi jiena mbagħti għax inħoss min jikkundannani u ma jfhimnix. Enni mulej sabiex ninaqat miegħek fiskit tiegħek li hu frott tal-intimità tiegħek mal-Missier, sabiex bħalek nirbaħ u naħfir bl-imħabba u bis-silenzju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tieni stazzjon. Ġesu imobbi bis-salib. Nadurawk o Ġesu u mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Pilatu ordina li jieħdu lil Ġesu u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin qudiemu jgħidulu: Islim għalik ja Sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar. U Pilatu qalilhom: Araw, hawn hu l-bniedem.
X'ħin rawh il-qassisin il-kbar u l-assisa bdew jajtu u jajdu. Salbu, salbu. Pilatu qalilhom, ħuduh u salbu intom, jiena ma nsib ebda ħtija fih. Ġesu ma beżax mid-batija, mill-umiljazzjonijiet, mit-tajjir u miswat. Is-salib ma kienx dak li kien ser ibedu mill-missier, iżda dak li kien ser jaqdu aktar mal-missier. Is-salib kien ir-rieda tal-missier għalih. Kien salib li bih kellu jfejja u jsalva lilna. Kien il-prova tal-imħabba tiegħu lejn il-missier u lejna l-bnedmin. Mulej Ġesu, enna qatmiek fi slal bżar tal-ħajja ta' kuljum. Iftaħ li qalbi u għallimni kif nilqa kollox bil-ferħ u bla tgergir. Għatini l-imħabba tiegħek li twassanni sabiex ma nħares lejn min kun qed iġelni mbagħti, imma li nfittex u nsib ir-rieda tiegħek fid-tbatija tiegħi biex nibqa' nħobb lilek u lil ta' madwari. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tielet stazzjon. Ġesu jaqal l-ewwel darba. Nadurawk o Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa. Kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-mulej xeħed fuq l-ħażen tagħna l-koll. U li neħħa l-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għal midimbin. Ġesu ma jbeżżaħx id-dnub tiegħek. Il-waqgħat tiegħek li jsiru minħabba tjufija tiegħek xejn ma jbeżżawh. Ma jqafx iħobbok. Huwa tabba bid-dnub tiegħek u dak li f'dak il-ħin qed jitolbok huwa li inti ċċedi id-dnub tiegħek lilu. Forsi sissa tajtu ħafna affarijiet, imma qatt ma tajtu dnubek biex jeħelsek minnu, jew forsi qed tipprova teħles minnu waħdek. Mulej Ġesu, fil-ħnina infinita tiegħek int trid teħlisni mid-dnub tiegħi. Meta naqa' insib lilek tistennini hemm isfel, fil-miżerja tiegħi, sabiex int tkun dak li tellani. Enni o Ġesu ħanin sabiex nafda fik u nħallik teħlisni mid-dnub tiegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ir-raba stazzjon.
Ġesu jiltaqa' ma' Ommu Marija. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mowtijek inti fdejtna. Xmun berikom u qal lill-Ommu Marija. Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien f'Iżrael. Se jkun sinjali meruħ. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. M'hemm xejn fejn imissalla li ma jsirx mingħajr tbatija. U dan jidher ċar fil-ħidma tas-salvazzjoni tagħna li twettqed bit-tbatija ta' Ġesu li ben ta' Alla. Marija wkoll ġiet imsieħba ma' Ġesu f'din id-tbatija tiegħu. Hija ċedietu, offrietu u batit miegħu. L-imħabba tagħha ntilfet fl-imħabba ta' Ġesu. Marija, meta intet liva tiegħek il-Gabriel, intet iva l-kollox. Meta ġiet id-batija, inti twaħħadt ma' Ġesu ibnek għas-salvazzjoni tagħna. Enna Marija, sabiex aħna wkoll ma naqtawx qalbna minħabba Ġesu meta aħna jkollna nbagħtu minħabba fih u ninaqdu miegħu f'din l-imħabba. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-ħames stazzjon. Ġesu mejjun minn xmun iċ-Ċirinew jerfa' s-salib. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mowtijek inti fdejtna. U maw sejrin bih, qabdu wieħed jismu xmun minn Ċirene li kien ġejlura mir-raba u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Iċ-Ċirinew refa' s-salib wara Ġesu u mhux qudiemu. Iva, li nerfu salibna u nimxu wara Ġesu hija kundizzjoni essenzjali sabiex inkunu dixxipli veri ta' Ġesu. Is-salib huwa mezz ta' fejqan fil-ħajja nisranija biss meta jagħmilna aktar dixxipli ta' Ġesu. Mulej Ġesu, għatin il-grazzja tiegħek sabiex inħallik tfejjaqni fis-salib tiegħi u bis-salib tiegħi. Enni nkun ċirinew għalik illum ukoll. Allimni kif jiena wkoll nista' nkun ċirinew għall-oħrajn billi ma nħallix id-batija talaqni fija nnifsi, iżda tiftaħni għal bżonnijiet ta' ħaddieħor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.
Is-sitt stazzjon. Il-Veronika tixxotta wiċċ Ġesu. Nadurawk o Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ebda sura ma kellu u ebda ġmil biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Fil-passjoni, wiċċ Ġesu tilef il-ġmil kollu. Tilef il-ġmil ta' sbuħija ta' Alla, għax tabba bid-dnub tagħna. Ġesu ħawwiċċ id-dnub tiegħi, id-dnub tiegħek. Kienet l-imħabba li waslitu sabiex iħalli lil min jistmaħ ta' wieħed imwarrab u mistmer. Mulej Ġesu, jina wkoll xi drabi nħossni mwarrab minn dawk li l-aktar suppost jifmuni u jkunu qrib tiegħi. Enni jend biex naqat miegħek u naraf ma niġġudika lil ħadd, iżda bħalek u miegħek inkun lest li nitlef kull sbuħija, kull nur, kull glorja biex inħobb u ngħix bl-imħabba. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semajk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Is-seba' stazzjon. Ġesu jaqa' t-tieni darba. Nadurawk o Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Iżda hu refa' fuq il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Fuq is-salib, Ġesu tabba bil-mart kollu tagħna, dak fiżiku, emozzjonali, psikoloġiku u spiritwali. Hija x-xewqa tiegħu li lilna jarana bħala persuni sħaħ fuq kull livell ta' ħajjitna. Ġesu ma jridniex fil-jasar, iżda fil-ħelsien. Mulej, jina nemmen li jint tabbejt bil-mart kollu tiegħi. Nitolbok sabiex tfejjaqni fiżikament, spiritwalment, psikoloġikalment u emozzjonalment. Illum nilqa' minn għandek kull fejqan li jint tixtieq tagħtini sabiex inkun xut fid-dinja tal-qawwa tal-imħabba tiegħek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semajk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu. Mulejja ħenna lija
u l-maghfira ta' dnubietna għatina. It-tmin stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Nadurawk o Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew ħabtu fuq sidrhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux lili jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Meta Ġesu qed jgħidilna biex ma nibkux lilu, huwa jagħmel dan biex narfu kemm hu kra id-dnub tagħna u sabiex noqogħdu attenti li ma nħarsux lejn it-tibna f'għajnħutna u ninsew it-travu f'għajnina. Aziz Ġesu, nitolbuk il-grazzja li meta nħares lejk imsallab nara fil-verità dwari, li nkun naf min jien tassew, naċċetta s-sitwazzjoni ta' ħajti biex nimxi fit-triq tal-ħelsien. Ejni nieqaf inħares lejn kulħadd u nwaħħal f'kulħadd u ninsa li jiena wkoll niżbalja u għandi ħtija. Ġesu, ibdilni bl-imħabba tiegħek. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfira ta' dnubietna għatina. Id-disa stazzjon. Ġesu jaqa' għat-tielet darba. Nadurawk o Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Ħaqruh u hu qatalihom bla biss ma fetaħ femmu, bħal ħaruf maħut tal-qatla u bħal naġa imbikma fit min iġizza ma fetaħx femmu. Ħafna drabi aħna naqgħu minħabba li nistrieħu wisq fuq nfusna u ma nistrieħux bis-sejjed fuq Ġesu. Għalhekk nispiċċaw nqatgħu qalbna malajr u nintlew b'ħafna ansjetà u ribelljoni lejn dawk li kkawżawna xi forma ta' tbatija f'ħajjitna. Iżda Ġesu bil-maqlub, il-fiduċja tiegħu kienet kollha kemm hi fil-Missier waqt il-Passjoni u għalhekk seta' joqgħod sieket u jafda l-Missier tiegħu. Maħbub Ġesu, fil-momenti jibsa ta' ħajti enni ma ngergerx, iżda għamel insib fik il-qawwa biex nistrieħ u nserraħ rasi. Sabiex minn qalbi jiena wkoll inkun nista' ngħidlek, Ġesu, jiena nafda fik. Għatini l-grazzja li bħalek inżomm miskiet u nħares lejk u mhux lejn dawk li weġġawni.
Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib isseħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfira ta' dnubietna għatina. L-10 stazzjon. Ġesu imneżza minn ħwejġu. Nadurawk o Ġesu umberkuk. Għax b'salibek u l-mewtiek inti fdejtna. Is-soldati ħadu l-ilbis tiegħu u qasmuh f'erba'. Sem lil kull wieħed minnhom. U ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata, minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu, ma nqattawix, iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-iskrittura li tajt. Ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbis tiegħi tefgħu x-xorti. Meta Ġesu kien imneżza minn ħwejġu, hemm ftaqar minn kull ħaġa materjali li kellu. Ġesu ta' kollox għalina, lanqas il-libsa ta' fuqu ma żamm. U dan kollu biex jakkwista s-salib. X'ġen ta' mħabba s-salib. Nifmu tassew xi jfisser is-salib u x'qawwa għandu quddiem Alla meta nkunu tneżżajna kompletament minn nfusna. O Ġesu, għatini dik l-imħabba tiegħek li waslitek biex tiftaqar minn kollox biex tażel is-salib. Ejni naraf x'qawwa għandha tbatija quddiemek. Għamilni xejn mulej Ġesu, u għamil li fis-salib insib it-teżor vera li huwa int. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maghfira ta' dnubietna għatina. Il-11 stazzjon. Ġesu imsammar mas-salib. Naduraw ko Ġesu umberkuk. Għax b'salibek u l-mewtiek inti fdejtna. Dawk li kienu għaddejjin bdew jajruh, iċaqilqu rashom u jgħidu. Int li tħott it-tempju u fi 3 ijiem terġa' tibnieh. Salva lilek innifsek jekk inti liben ta' Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih. Mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidu. Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. U s-Sultan ta' Iżrael ħajinżel issa minn fuq is-salib u nemnu fih. U jafda falla ħajeħilsu issa jekk iħobbu. Għax hu qal jien bin Alla.
L-akbar tentazzjoni li kellu f'ħajtu Ġesu kienet dik li jinżel minn fuq is-salib. L-akbar dubju kien dak li l-missier ma jħobbux. Aħna wkoll ngħaddu minn din it-tentazzjoni u minn dan id-dubju. L-eżempju ta' Ġesu huwa l-unika soluzzjoni. Ġesu ma jidħolx fid-dialogu mat-tentazzjoni u d-dubju. Ġesu jintelaq kompletament fil-missier, anke jekk ħassu l-bot minnu. Mulej Ġesu, jiena nemmen fl-imħabba tiegħek għalija u ma rridx ninżel minn fuq dak is-salib li inti trid nimsammar bħalek fuqu. Anke jekk ma nħoss il-preżenza tiegħek mulej, jiena nibqa' nafdak u bħalek najjat minn qalbi, missier nerħi ruħi fidejk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-12 stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Naduraw ko Ġesu u mberkuk. Għax b'salibek kull mowtijek inti fdejtna. Għal-ħabta ta' 6 sija waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. Għax ix-xemx iddalmet. Il-velu tas-santwarju iċċarrat min-nofs. Imbagħad Ġesu għajatajta kbira u qal: Missier, fidejk jinnerħi ruħi. U kif qalek ħarġet ruħu. Meta waslu għal Ġesu billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nivindlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Id-demm u l-ilma li ħarġu minn Ġesu huma simbolu tal-Mamudija u l-Ewkaristija. Dawn iż-żewġ sagramenti juruna li aħna jista' jkollna ħajja ġdida minħabba li Ġesu bata u miet għalina. Aħna nitamdu fil-mewt u l-qawmin tiegħu u fl-Ewkaristija ninaqdu ma' Ġesu fl-offerta tiegħu nnifsu lill-missier. Mulej Ġesu, ġeddet fija l-grazzja tal-Mamudija, għamel li ngħix fil-preżenza tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbok li ddaħħalni f'intimità miegħek fl-Ewkaristija u li fiċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa nitwaħħad miegħek ta' kuljum fl-offerta tiegħek fuq is-salib, sabiex miegħek u fik jiena wkoll nagħti ħajti bl-imħabba għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.
imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-13 il-stazzjon. Ġesu imqiegħed fih dan Ommu Marija. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewtiek inti fdejtna. Iċ-ċenturjun meta raġ ġara beda jfaħħar lill-Alla u jgħid: tassew li dan bniedem ġust. U n-nies kollha li kienu nġabru hemm biex jaraw, meta raw din il-ġrajja, reġgħu lura iħabtu fuq sidrhom. Daw kollha li kienu jafuh għadu jaraw kollox mill-bogħod. Meta titwieled tarbija ġdida, ipoġġuha fih dan umma. Meta Ġesu kien qiegħed iwellidna mill-ġdid fuq is-salib, huwa wkoll poġġina fih dan Ommu Marija. Wara li miet, huwa wkoll ġie mpoġġi fih dan Marija. Dik li laqetu f'ġufa ħaj, issa tilqgħu fih dana mejjed, iżda b'fidi sħiħa li kellu jerġa' jqum. Marija, jaqaf miegħi fil-ħajja nisranija tiegħi, u meta qudiemi ma nara xejn li fil-mewt uħtih il-qalb, aqsam miegħi inti l-fidi tiegħek, sabiex nemmen li qed nara lil Ġesu ħaj, li qed nara l-witt sabiħ u teneru tiegħu li serraħ li qalbi għall-eternità. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħannix fi tiġrib isseħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. L-14 l-stazzjon. Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Għax b'salibek u l-mewtiek inti fdejtna. Ħadu l-ġisem u kebbuh fil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ, kif soltu jagħmlu l-lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesu kien hemm ġnien, u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kien għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesu għax kien jum it-tħejjija għall-lut. Jekk Adam ġie mqiegħed ħaj fil-ġnien tal-Eden, Ġesu ġie mqiegħed mejjed fil-ġnien ieħor. L-Eden kien xu ta' diżubbidjenza ta' Adam. Il-ġnien fejn kien hemm il-qabar ta' Ġesu kien xu ta' dak li jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, u li issa kien qed jistenna li jkun il-mulej, dak li joħroġ rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt. Mulej Ġesu, kienet l-ubbidjenza tiegħek dik li salvatni, mhux l-imsiemer li żemmuk fuq is-salib, iżda l-imħabba tiegħek lejn il-Missier u lejja. Din l-imħabba kienet li waslitek biex tobdi sal-aħħar. Enni Ġesu, sabiex ngħaddi minn xi ngħaddi fil-ħajja tiegħi, infittex biss u dejjem ir-rieda mqazza tiegħek biex xi darba fil-qabar tiegħi jiena wkoll nistenna lilek tqajjimni mill-mewt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħannix fi tiġrib isteħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Addisa Mario Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mutana amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidina Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ekk imfarġin permezz ta' tbatija tiegħek u mulej, għatina l-grazzja li nġorru s-salib tagħna ta' kuljum bimħabba u rassenjazzjoni għall-glorja tiegħek. Aħna nirringrazzjawk mulej Ġesu għal dak kollu li għamilt magħna f'din il-vija sagra. Għatina l-grazzja li ta' spiss nimmeditaw il-passjoni tiegħek biex inkunu ta' faraġ għalik u sabiex insibu fiha il-qawwa biex nibqu nħobbuk għax narfu kemm ħabbejtna. Marija omna, żomna qrib Ġesu u għaqadna miegħu fid-tbatija tagħna. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.